Il-hospital list issir meta l-mother tkun lesta li tagħmilha sewwa, però tkun lesta sa 30 weeks. Għas nissuġġerixxi fil-fatt li tixxi 6 bottles mill-istess brand. Għaliex tagħmel sens li tieħu 2 bottles, maximum 3 bottles, u jkunu brands differenti. 3 in 1 tkun toġbok. Ħanibdew minnu toġbok. Għax ma toġbokx mhux tkun għall-qalbek xorta. Eżatt. Però li żżomm f'moħħok li din hija oġġett għall-baby u mhux għall-mother. Kieku l-affarijiet tagħha tal-mother u tal-partner jew ir-raġel taħsilhom l-affarijiet tal-baby għala. Anke inti x'interfa' it-tarbija. Nixtieq nirringrazzja lil Sweet Carnations Holistic Wellness Center għal kura ta' wiċċi u lil Quick Fix għall-apparat elettroniku. Illum fuq kelmet ma' Bambinelli kif qed taraw għandna episodju daqsxejn differenti mis-soltu. Medinx fuq is-sofan, immedin ġewwa l-Bimbi Baby Shop ġewwa Siġġiewi u għandi miegħi lil Sherin. Nilqak magħna Sherin u grazzi ħafna lilqajt l-istedina tiegħi li niġu hawnhekk. U llum se nitkellmu fuq il-hospital list u bekk dinhaw ħalli nkunu nistgħu norukom ukoll eżempji tal-affarijiet li jagħmluha mal-hospital list. Sherin, orrajt l-ewwel nett kif aħna. Tajjeb. Tajjeb dak l-aqwa. Il-hospital list. Meta nibdew naħsbu għalija? Ovvjament mara saret taf li pregnant. U l-ewwel jiena għannejt għalija l-ewwel ħaġa li ġietni ġrasi ħanibda nixxi l-affarijiet tal-baby. Eżatt. Mela, il-hospital list issir meta l-mother tkun lesta li tagħmilha sewwa. Però tkun lesta sa 30 weeks. 28 weeks tkun lesta sewwa. Imma jiena nemmen illi meta l-mother tkun lesta li tagħmilha m'hemmx actual date jew actual xahar li jissir, imma kultant il-mother tidħol f'nesting li tkun trid l-affarijiet tal-babies, jiġifieri hawn min tiġi wara xahrejn, hawn min wara 3 xhur, mhux kulħadd l-istess, imma sa 25 weeks, 30 weeks maximum tkun lesta. Tajjeb ħafna. X'tissuġġerixxi inti bħala hospital list li pereżempju jiġu jistgħu jagħmluha online? Mela, llum online sar moda. Eżatt. Però fil-hospital list jiena nemmen li għandha ssir fl-actual shops, mhux hawn biss, ma f'actual baby shop fil-ħwienet. Biex inti tieħu l-esperjenza hands-on l-oġġett, pereżempju jekk ħadd ixxi x-shampoo, tgħidli liema l-aħjar. Ngħidlek x'hom mir-rieħa, inti once li x'hom mir-rieħa tgħid rieħa tal-baby. Fimt jekk innafek għall-kutra. L-actual ħaġa toħodha hands-on l-oġġett, mhux tipo rajta ritratt qed kart u mexxi. Eżatt, anke tħoss il-materjal. Eżatt, l-oġġett pereżempju jien naf jekk flok ta' taħt. Tgħidli dak għax jagħtik, ngħidlek isma' dak irid jintuża b'dak biex jekk naf ikollu toilet il-baby jitneżża aktar malajr pereżempju. All right, okay. Alla ċertu affarijiet ma li tkun hands-on u jiena nemmen ħafna illi nkunu one to one mal-mother. Sewwa, mhux ġast marret fil-actual shop u ġast għamlet ix-xirja. Jien nemmen illi għandna hospital list mela ħankunu hands-on from the beginning to sakemm tħallas biex niftehmu mal-mother. Tkun esperjenza. Tkun l-esperjenza, eżatt. Tagħmilha interessanti wkoll. Il-mother tidħol fiha iżjed, naf ix-shampoo dik hekk, dik naf jekk il-lużar għandek bżonnu breathable u għal xiex u il-mother tkun tista' tesperjenza kważi li ġa għandha l-baby f'idejha. Veru. U llum naħseb tanta għażla għal kollox. Anke sempliċement bottles, ara kemm hawn brands differenti ta' bottles. Illi awtomatikament naħseb speċjalment first time mother x'inħassib ruħha pereżempju quddiem il-laħwa dan imħalqbat nażel. L-istess kif semmejt inti x-shampoo, żaret ix-shampoos ħa tażel għar-riħa. Imma pereżempju l-laħwa bottles issa li mħalqbat nażel. Jew ekku. Ġifieri. Ifhem, bħala bottles, bħala brands hawn ħafna bħal meta tgħid inti. Ktajdi li ma l-aħjar li skont it-tarbija xi trid. Ġi m'hemmx l-aħjar bottle u l-inqas l-aħjar, ġifieri da skont it-tarbija li trid. Ovvjament li jkun antikolik ħajjejn, fimt hemm dik ikun sil ikun aktar ħajjejn, hemm affarijiet li jgħinu, però din it-tarbija ħa tagħżel, ġifieri qas nissuġġerixxi fil-fatt li tixxi 6 bottles mill-istess brand. Għaliex tagħmel sens li tieħu 2 bottles, maximum 3 bottles, u jkunu brands differenti. Għax il-baby ħa tagħżel il-gażaża li ma trid. Ekku. Mhux ħanażlu kemm sabiħ dal-bottle. Ekku, veru. Sewwa, ġifieri. Għax probabbli l-mother tmur għall-isbaħ. U mhux hekk kemm hu ħellu kemm hu gustus. Eżatt, li mkollhom li żjed design. Mhux hekk. Sbieħ, normali. Normali. Imma mbagħad once li l-baby irid jixrob l-iktar ħaġa importanti sewwa, allura inti fil-verità ma tkunx taf li ma brand ħajrid it-tarbija sewwa. Ekku. Allura law ħafna brands.
tiftaħ ix-xelta għal brands l-aktar li jogħġbuk u timxi jaf li qasda kien tlieta ma tkun trid brand oħra li tajt diżgur ma nużaħħiex u tibda tajt imnalla kelli lila ġifieri. Għax il-brands tarbija bħal anka kazaza, anka dami. All right, okay. Tieħu ta' newborn, imma mhux kull brand il-baby kun tuħġbu. U ħat għamel effett jekk pereżempju il-mother kollix f'moħħa li tagħmel breastfeeding jew le? Iva, mela. Abbażi ta' hospitalist u naħseb anka choice ta' bottles. Iva. Ovvjament dan xi kollok f'moħħok imbagħad x'jiġri dak il-ħin x'inti twiled it-tarbija tkun storja oħra ma x'se tippjana. Eżatt. Mela, irid ikollok pjan għal kollox pratikament. Issa, jekk tkun għal breastfeeding tajjeb li tlesti anke għal breast tal-mother, għal breastfeeding li qabel ma twellet tibda ta' ċertu creams u moisturizers biex nipple creams eżatt biex inti dejjem jista' jkun tagħmilha tender mhux tibqa' xotta speċjalment għall-ewwel tarbija. Hemm affarijiet mela li binna f'breast pads, affarijiet li xorta jkollok fimtik ħadkun għal bottle mhux ħajkollok bżonnhom daqshekk. All right. Però mhux bħalma din ngħidu mhux kull mother tkun tista' tibreastfeedja, ġifieri. Ekku. Però kemm jista' jkun tajjeb li jkollok il-pjan ġo moħħok jekk hux ħadd breast jew bottle, però bottle xorta tittieħu. Bottle iva xorta tittieħu dejjem għax hekk alla ħares qatt Iva, il-baby ma taqbadx. Mhux hekk, il-mother tkun għajjiena. Għall-ewwel dejjem irid ikollok bottle, però il-natura tgħinek weħedha ta' imma aktar ma nkunu komdi. Ekku. Plus ikun hawn mothers li jiddeċidu jagħtu taħlita ta' tnejn. Żgur. Ġifieri biex ovvjament ikollhom dik naqra iktar flessibilità. Żgur, breast pump. Pereżempju jien naqbel li breast pump ma tinxtarax mal-hospitalist, però. All right. Jiena avolja ikollok jiena ħaniprova breast. Jiena kemm jista' jkun nemmen il-breast pump tinxtara wara l-ħlas. Okay. Anke jekk tkun ħatati breast u jirnexxilek breast, għall-ewwel ftit jumejn, għall-ewwel ftit ġranet, tqabbad it-tarbija ħin kollu miegħek. U żgur biex iġiper għaxi it-tarbija tagħmellek għas-supply tal-xismu. Il-pompa ħatejn, sewwa il-breast pump, però mhijiex ħatoħloq il-ħalib. Żgur. Allura tagħmel sens li once li l-baby ikun imqabbad miegħek. Mbagħad hemmhekk orrajt tixtri għax tgħid isma' ħajkolli bżonn il-breast pump, però jiena nissuġġerixxi li mal-hospitalist ma tinxtarax il-breast pump. All right. Xi ħaġa bħall-sterilizer pereżempju, jekk għandek il xi ħadd li pjanat li jagħmel breastfeeding u exclusive, ġifieri mhux biħsibu juża l-bottles, hija xi ħaġa essenzjali li tinxtara mal-hospitalist jew tista' tistenna l wara pereżempju. Tista' tistenna l wara, però jew oġġett essenzjali fil-bidu jew fin-nofs xorta ħatuża. Ekku. Għaliex l-actual breast pump tiġi sterilizzata. U żgur. Ġifieri xort għandek bżonna. Xort hemm Tista' toqgħod tuża tal-microwave għax huwa tal-microwave mhux dawk il-basktijiet biss aw il-actual microwave sterilizer u għaw tad-dawl. All right. Però f'xi mod f'xi ħin tisterilizza l-affarijiet kemm gażaża jekk hux bottle jekk hux kollox jekk hux il-breast pump sterilizer jekk hux mal-hospitalist ħajkollok bżonna. Għandek bżonna, eżatt. U l-lum minnhom jixxuttaw. Iva mela bidra komdi ħafna. Komdi ħafna. U tejb sterilized, dux, inti bat tuża ġett, iva bidrajer. Ikun xott, eżatt. Bħalissa bidrajer ukoll, iva. Tajjeb. Ma nafx ix nitkellmu daqsxejn forsi fuq it-3-in-1s, għax ovvjament naħseb l-ewwel ħaġa li tiġik ġo moħħok meta tkun pregnant, il-pusher, il-prem li mħan nixtri. Tista' forsi tgħidilna qisu x'affarijiet persuna da tikkonsidra għax forrajt l-ewwel ħaġa li forsi għajnejna naraw l-apparenza kemm sabiħa jew x'kulur irrida. U ninsew affarijiet oħra, I'm guilty ġifieri. U Batman se li tibda tuża forsi mal-lifestyle ta' dak li jkun da tgħid naq pereżempju kien hekk jew kieku kien hekk. X'affarijiet għandhom iżommu f'moħħhom ġenituri meta ħajġu biex jażlu 3-in-1? Mela. 3-in-1 titkun toġbok. Ħanibdew minnu toġbok. Għax ma toġbokx mhux tkun għall-qalbek xorta. Eżatt. Però li iżomm f'moħħok li din joġġett għall-baby u mhux għall-mother. Sewwa? Għaliex? Kulħadd għawdi l-palissa xi ħaġa għaddejja li tkun lightweight. Ma trix tkun li ma tingħalaqx u ma tiflaħiex sewwa. Però tkun prattika għall-baby. Mhux prattika mhux ma tkunx prattika għall-mother sewwa, ma tkun prattika għall-baby. Għax jekk inti ħadd tagħmel roti vera żgħar,
ġol bankini speċjalment ta' Malta, sewa. Il-baby, kull skos ħajħu ġodaru miskin dal-baby. Once li jkollok na' iktar rotina ikbar, mux hemm tkunu esagerati, imma rotina ikbar u xazina aktar stabli. Ovvjament ħajkunna itqal mill-lightway, imma l-istabilta u l-mixi li ħajkolla prem bistabilta, mus jkollok lightweight li ġast etni firħwax tinalaq malajr, ettifimni. All right, okay. Ija tajba li tinalaq malajr, pero kemm hija aktar tajba li tpoġġi il-baby jkun komdu ġo fiha. Ekku. Sewwa, il-prem ma trix tkun tqila, però ma tix tkun tixtrija għax vera ħafifa, mela inti il-prem ħatoqgħod tiġri bix-xażima luqek. Le, inti il-baby jekk ħadkun miexja ħadkun miexja. L-trida biss li jkollok is-saħħa terfaħħa ġol-but tal-karozza. Ġol-but tal-karozza. U li tkun toqgħod. Toqgħod dik kont senilek li toqgħod ġol-but tal-karozza dik hija essenzjali sewwa. Ma tixtix xi oġġett li ma toqgħodx tajba traveling għax inkella mhux ħadd tiġi tajba. Però li ħatajdli imma x'dik ħammur għal dik għax għandha jinnaf 20 grams, 200 grams inqas. Ngħidlek dik mhux ħadd tagħmellek xi differenza. Ara li jkun baby komdu li d-dar tinżel dritt, it-tinda tkun twila, jekk ikollek ir-reħ faċċata, għaddek it-tinda la train one tinżel il-baby ma ddejqux. Id-dur lejk per eżempju, għax jekk ikollek innaf ikur rieqet il-baby, tkun taf hands-on fuqha, fimt, ma tkunx baxxa ħafna, għax il-baby si ħasrak tkun baxxa ħafna, jispiċċa vera wessaqajn biss. U bekk ma jqgħodux ġovja. Kosu żgur, għax ħafna lightweight ikunu baxxi. Mhux hekk. Issa meta tajt lightweight mhux ta' train one. Ngħidlek hemmhekk mhix ħaddejjaqni sa barra, għaliex il-baby kollu dawk it-8 xhur, sena u tpoġġi ġo fiha, però newborn. Il-baby jrid fejn jorqod komdu u jekk jinnaf jekk qegħdin ġo restorant tellajtu naqra u jekk jiraqat għandu prattikament soddaħin kollu miegħu. Eżatt. Dik naqasa u jrid ikollu. Eżatt. Sewwa. Għax inti tqisi għandek jisu ħana jdu hekk sa 10 months. Mhux hekk. Il-baby ma jimxix, Mhux ġifieri hekk. jekk ħatoħroġ ħajkun ħin kollu fuq il-pusher sakemm mhux fidejk. Ekku, eżatt. Il-lightweight hija xi ħaġa jisu meta jibdew jimxu għax ma jkunx wirt it li ġordak it-toqol inkobor miegħek. Eżatt. Meta pereżempju l-baby qiegħed jimxi u jiġri. Hemmhekk tibda taħseb naqaf il-mader, imma għax il-baby ħajkollu żmien biżżejjed jrid jinżel jista' jinżel sewwa u kiraqat ħajużaħħa biex jorqod. Ma once ikun newborn sa sena il-baby jrid il-kumdità l-ħin kollu jekk raqadlek irid ikun komdu. Ekku. Għax tajli tinalaq malajr, imma l-baby qed jorqodlok fiha u jekk jorqod ħajkun komdu ja ħasra. Sewwa ġifieri fil-verità rridu nżommu naqaf moħħna li din oġġett għall-baby. Ekku. Sewwa, ġifieri bħal ma jidna l-bottles fl-aħħar mill-aħħar. Eżatt. Sabiħ il-kuluru kollox, imma l-baby jridu, għax hekk ma jridux, problem. Sewwa. Għax anke nimmaġina anke bħala kulur tħares lej il-prattiċità x'hekk inti persuna li hekk. titravelja ħafna, hekk ħatuħu kulur ċar ħajtħammeġ iktar malajr. Imma dawk imbagħad il-mader. Il-mader, Dik ġifieri imbagħad- imma titħares ukoll. Imma dik oġġett ta' gosti imbagħad. Ukoll. Imma iktar milli imbagħad jekk għall-oġġett ta' użu, ma tixgħid tijaj taf x'għandha hu tqila ċomp. Imma x'int tkun mixja kom tgħid li kiwa komda mela tajba l-prem. Qed tifhimni jew il-baby jinnafax mhix tajba tax vera goffa u biex titalaq diffiċli, imma x'int poġġih ġo fiha taf kif joqgħod. Mela tajba l-prem. Qed tagħmel xogħla. Qed tifhimni? Ġifieri nifhem tal il-mader bil-ħajja tal-lum kulħadd maġġel, kulħadd irid jalaq malajr puxa batina għalaq. Imma fil-verità dak iż-żmien huwa kruċjali li l-baby jkun komdu. Komdu. U pereżempju triman ikun fihom il-prem, li forsi il-prem, speċjalment it-tieni baby, ġieli tibda tgħid madu fi kif ħanoħroġ, rrid noħroġ il-prem, irid kollu l-car seat. Imma huwa importanti wkoll il-baby joqgħod dritt. Mhux hekk. Mhux hekk. Daru rrid ikun ċatt importanti, jifhimni fil-verità l-ewwel baby, t-tieni baby xorta l-istess tarbija trabbiet, jista' jkun ħames wieħed. Xorta vera iktar affarijiet. Nifhem però fil-verità importanti li jkollok prem komda. Għax huma ġol car seat li mhux il-car seat tal-karozzi, il-car seat li ħelma l-prem hemm xi ħin u kemm jistgħu joqogħdu. Aħna għandna li jistgħu joqogħdu ġo fih. Iktar anka 6 hours. Ok. Pero xorta mhux se jkun il-kumdità ta' prem. Sewwa. Ġifieri altru jkollok baby ta' 6 xhur joqgħodlok ġo car seat jagħmellek dawk is-satej tlieta u joqgħod komdu. Imma ta' newborn ġo car seat
għadhom ilma, le. U le jkunu jidru msiken, infatti Sewa. il-pożizzjoni tagħhom ġo Sewa, fih, jkunu ġifieri, jidru. issa jekk inti mort tixtri malajr, iklib jgħid il-car seat u jien naf tħall ġas biżjara malajr hekk rajt. Imma mhux tgħid li jien naf morna mixja l-frant u poġġejtu ġol car seat ta'. Sewwa, ġifieri hemm mod u mod fejn mort. Sewwa, ġifieri għall-bżonn isir però l-kumdità tittaraħħa darba tarbija 100%. Tarbija. Ekku. Issa parti 3-in-1 forsi affarijiet kbar, dawn forsi ma jkunux imniżlin mal-hospitalisti tittuħ miegħek l-isptar. Imma affarijiet kbar li huma essenzjali li mader ikolla Tajjeb li jkollha. tajjeb li jkollha Issa, għal meta tiġi fil-verità, tarbija. ħanitkellem kontrija stess bħala business sewwa, mhumiex essenzjali. All right. Għaliex jaf il-baby turiħ il-bouncer u jisek rajtlu d-dinja. U jaf turiħ il-bouncer u jisek rajtlu l-infern. Mux kullħat l-istess. Eżatt. Ifimni, il-bouncer u l-swing jiena joġbuni għaliex il-baby ikun qed jiċċaqlaq ġazaq ektar kid-9 xhur sewwa. Eżatt. Allura hemm ċans kbir illi l-baby ikun dik il-comfort li kellu f'żaq ommu. All right. Tajjeb, veri dawk jiena naraħħom essenzjali. Imma bat timxi skont it-tarbija trid, ġifieri di, tgħidu pereżempju, xtrajt dik il-bouncer infaq dawk il-flus kollha pereżempju, u mbagħad ma qażġu fih. Hemm dik it-trier and error. Però jekk tmur għall-bouncer illi jista' jiġi swing pereżempju, jew l-istess bouncer swing u jiġi hiker, inti b'xi mod Ħatużaw. ħadd investi f'xi ħin ġo fih. Sewwa ġifieri mbagħad hawn bouncers li tajt ma tonfoqx ħafna flus fuqhom ikunu xorta komdi, u ma tmurx għall-oġġett li naf jinfoq ħafna flus u hemm ċans li ma jkunx irid joqgħod fih. U da tgħid li imma da ħajqos żgur ma nafx, tifhimni. Għax it-tfal huma kollha Kollha differenti. differenti, kollha differenti. Mbagħad nimmaġina eżempju bħal sodda. Dawk essenzjali mbagħad. Sodda tajjeb, sodda pereżempju tista' hawn il-travelling coat li tista' ġib bħala playpen sewwa u jistgħu jraqdu ġo fiha. Okay. Però bħalma ngħidu mhuwiex l-ideal. All right. Once li jkun għadu newborn sa' 6 xhur, playpen, travel coat mhijiex ħażina għax qed xorta elevata mill-art sewwa. Però playpen tkun mal-art, speċjalment fix-xitwa, daqshekk ikollok differenza mill-art għal-saqqu ma tagħmilx sens. Sodda tal-injam aktar aħjar. Bħal meta nordu fuq is-sufan hekk ngħidilhom jien, fuq is-sufan jew fuq is-sodda. U iktar robusta wkoll. Mhux hekk għax inti ċaqlaq il-playpen tagħmel once li kollu aktar pis il-baby ċini ċaqlaq jagħmel il-ħoss. Mhux ħadd mela. tifhimni, mhux bħal meta jkollok oġġett stabbli, u ma dawk għandek sa 4 years, u mbagħad hemm minnhom ikunu ikbar għandek sa 11 years. Ħadd investi fih tibqa' fimt oġġett li ħadd użah żgur. Eżatt, eżatt. Qed nara hemmhekk nimmaġina jkollok bżonn il-banjo. Il-banjo min ikun iridu bil-changer. Per eżempju, din hija changer. Okay. Sewwa jkollok fejn tagħmel il-nappy changer u tagħmel il-xugamani. Tuża l-kxax. U sabiħa ġdil tibqa' tuża parti mill-amara tal-kamra. Tista' tiġi anke sodda hekk bħala. U mbagħad tagħmel banju separat. Issa dik jagħmluh għax inti 6 xhur 8 xhur tuża dak il-banju. All right. Sewwa, u mbagħad tneħħih teleminaħ u jibqa' lek il-kamra tas-sodda lesta. Sewwa. Dak huwa vera komdu naħseb anke biex titfgħu ġol walk-in showers. Iva, mela. U jiena laqżajr, kulħadd problema tal-ispazju, silt tarbija għalaqtu u neħħejtu sewwa, ġifieri, u li għandek jemmen ħafna biħjiena li ma jmislikx mal-amara bl-ilma. Eżatt. Mhux qed teċċed b'xi ħaġa bl-ilma. Għandna changers bil-kxax li jkollok il-kexxun ġewwa, it-tradition ngħidlu jien li jkollok kexxun ġewwa. Imma dik tajjeb komdu dik tal-imbijaw minnhom fil-verità. Imma ma jkunx irid nursery mbagħad. Tifhem ġasta isek ħatħallija fil-bathroom probabbli dik. Eżatt. Imma daw affarijiet ta' gosti l-aktar importanti ma li jkun stabbli, li jkollu li jkun komdu l-baby li tista' tagħmel positioner ġo fih, pereżempju. Sewwa li jkollu t-tapp illi jkun komdu ma jinkirifx it-tarbija. Għax kienaw minnhom fis-suq illi t-tapp ma jkun komdu għal-mader nerġgħu niġu l-istess ħaġa li ġast taqlaw jinżel. Però il-baby jista' jingiref magħha. All right, allura l-laħwa dejjem ħed kollu titiżżomm bilanċ bejn il-prattiċità għal-mader u l-kumdità għal-baby. Speċjalment, fimt, imma li jkun stabbli. U jkollok positioner tajba ħafna positioner huwa ħaġa essenzjali mbagħad għal ġol banju għax inti speċjalment tkun Mela. newborn tibda tibżat missu l-baby. Mela. Ikollok aktar moħħok. U l-lum daw jisom bis-silikon. Dik naħseb vera komdi għax ma jiċċaqalqux. Tajbin ħafna. U
jinxfu malajr, xkaqaw Eżatt. kienaw tad-drab. Le, jinxfu mara jintmesħu, ġifiri m'għandekx. ħafna m'għandekx vera, isma'. u ma jitċaqlaq bxejn. Mbagħad xi nikber naqra, ikun hemm isu xi ħaġa tonda, jidħol ġo fih isu siġġu. Alright, dak U jisu, jissakja. alright, eżatt. Sewwa, mbagħad ikun komdu x'inhi il-baby kun jista' jpoġġi bil-qiegħda biex nifhem. Eżatt, dak li titfaw ġol banju dirett. Ġol banju dirett. Tad-dar biex Eżatt, niftehmu. eżatt. Tajjeb ħafna. Ħanerġa' mmur ftit lura għall-hospitalist qabel naraw x'ikun fiha. Meta jiġu biex jippakkjaw, x'tirrakkomandawlhom pereżempju għax jinna feħa jitfaw l-affarijiet, għax inti jkollok l-affarijiet tiegħek, l-affarijiet tal-baby, l-affarijiet li jkollok bżonn għad-delivery suite. Mela, għaw ħafna bags ħelwin, sewwa. Bla dubju. Di l-istess, nitkellem bħala maderissa, iktar milli tal-ħanut, sewwa. Jien hemm ħafna bil-hand luggages għax huwa komda. Għax inti one hand luggage pratikament qed tmexxija fuq ir-roti. Sewwa x'un baxin toħroġ li ħajkollok l-affarijiet li qlajt, xi bukket fjuri, il-baby. Fimt? U jrid ir-raġel li timexxi kollox għal kollox ħaġa fuq ir-roti. Sewwa. X'inti nfetaħ ikollok kollox spjegat. Sewwa, tista' tagħmel, pereżempju se jkollok erba' baby grows. Ma tagħmilx ħażin tieħu 6 baby grows. Alright. Għax accidents happens, sewwa. Naħem. Sewwa. Tittieħu dik il-waħda 2, 3 newborn. U mbagħad l-oħra għax hawn min jgħidlek pereżempju jridhom kbar mill-ewwel il-baby. Xorta jkollok dik il-bżonn naqa' newborn sewwa. Forsi vera ftit żmien, imma jintilef ġol baby grow jasra. Għax jieħed 0 to 3 kunu magħmulin xorta ħajja żejn. U naħseb ma jkunx komdu li kollu pereżempju saqqa ħifer ma jkunux. Mhux hekk, u 0 to 3 naddija, imma 3 to 6 għax jgħidlek il-beqx jinġaqal il-baby kbir, jgħidlek 3 to 6 naħseb illi huma enormi, tipo, tifhemni. Xugamani, ovvjament dak huma l-essenzjali tagħmel kollox għalih tal-mader għalih u tal-baby għalih, però mbagħad trid tagħmel basket għal-mother u għal-baby, nepi, vest, li xin jitwilet it-tarbija ħajkollok kollox lest. Il-first outfit tal-baby. Eżatt. Il-partner just qabad dawk u daħħom fid-delivery suite daħal bihom. Ok, alright. Tajjeb, mbagħad l-oħrajn tħallihom ippakjati għal ġol ward biex niftehmu. Mela tagħmel 2 bags. Tagħmel 2 bags. Tagħmel bag żgħira waqt id-delivery suite u bag li ħadħalli ħall-hospital. Eżatt, ikollok għal-baby kollok nepi, flok ta' taħt, baby grow, forsi brush, sewwa affarijiet xugaman, tagħmel xugaman tal-ħud tajjeb tal-ħud imqar wieħed ħalli xil-baby jitwieled ikun komda l-midwife li ddawwar bih. Alright, ok, eżatt, għax inti tittija xugaman ma li jitwielet u l-outfit. Eżatt, u mbagħad hemm ukoll il-sheets tal-crib. Ok. Crib sheet għaw min juża xugaman stess li jagħmel fih, però fil-verità jeżistu daw il-crib sheets. Ok. Daw ma li għal-assaqqu tal-isptar biex tattihom ħafna soft. Soft iktar minn xugaman. Żgur, u ma jkollhomx dak it-tentuxi ngħidulhom jien. Fimt ġifieri vera U soft. żgur għax ġili xugaman, aħna ovvjament nixuhom ġodda sewwa tal-babies. Mhux hekk. U jinħasbu l-affarijiet tal-baby. Eżatt, u l-ewwel ftit. Tifhem ikun ħajar mit-tentux. ħajar mit-tentux. Allora hekk tilaba u maħtu zaħħa mhux għall-isptar biss sewwa ġifieri. Eżatt, dik titfaħħa anke fil-prem. Fil-prem għal kollox. Mela. Jew titfaħħa pereżempju fuq il-bouncer. Mhux hekk hawn min jużaħħa biċċa mbagħad x'nikber naqas żaħħa bħala l-biċċa, il-biċċa tal-baby biex niftehom. Alright, flok il-mużli. Eżatt. Alright, okay. Mela istanna l-Odri magħna u ħadd tispjegana ftit tikkonsisti l-hospital list. Fidejk Odri. Mela, il-hospital list tikkonsisti fl-affarijiet li jkollhom bżonn għall-isptar. Huma dejjem jisom ikunu preparati se jkollhom bżonn. Hawn min jgħidlek għandi ċertu affarijiet, hawn min irid jixxi kollox mill-bidu. Aħna nimxu magħhom skont l-affarijiet li jkollhom bżonn huma. Tajjeb, alright. Jiġifieri kif tagħmlu pereżempju jiġu għall-lista qabel jaraw x'għandhom u mbagħad jerġgħu jiġu bil-kwiet. Meta jkun l-ewwel baby l-biċċa kbira. Ma jkollhom xejn. Ma jkollhom xejn. Allura jkun jisom iridu aħna li gwidawhom bħal speċi biex jibdew kollox mill-bidu. Meta jkun it-tieni baby jisom ċertu affarijiet diġà bħal speċi diġà jkollhom. Eżatt. Tajjeb, alright. Mela, tix mmorru ftit ġo fija jekk naraw x'ikun fija x'ikollok bżonn. Ovvjament din hija xi ħaġa li l-isptar ituwilhom, ġifieri kulħadd ħajkollu aċċess għaliha. Imma forsi nidħlu fija l xi jintuża kollox u hekk. Għal-bidu ikollok bżonn il-baby grows u għandek bżonn il-vest. Dawn huma l-flokkijiet ta' taħt. Eżatt, u l-baby grows ta' fuq. Ikollok bżonn il-caps tal-irjus, il-mittens tal-idej u għandek bżonn is-socks.
bħala Alright. kalzetti. Issa il-mittens dak hawn baby grows Iva, hemm il-baby li grows jkunu ukoll, integrated. Eżatt. U f'dak il-każ ma jkollok bżonn il-mittens. Le, m'għandek Imma bżonn. l-kalzetti Titlibishom xorta. titlibishom xorta. Eżatt. Tajjeb. Ħażażik xaġa issa sajf u xitwa kif qed nitkellmu fuq il-baby grows. Diment li ħajkunu meta ħajpreparaw għal taġu l-isptar. Ħatamel effett jekk il-baby x'ħajtwieled f'Awwissu jew x'ħajtwieled fi frar pereżempju. Iva, tal-aħjar dejjem jieħdu l-koma twila, dejjem jieħdu l-kotin, Alright. baby l-ewwel net tinsix li għadu jitwilet jaħassra, żgħir. l-ewwel net mhux bħalna, aħna nħossu sħana, u ħanajdu qed nħossi sħana, baby mhux sejt qed nħossi l-bart. Allura inti dejjem bħal speċi tgħid tara aħjar li bsu kollox bil-komma twila, ħalli mbagħad x'in ħroġ barra differenti minn ġewwa. L-ewwel net anke l-isptar hemm il-kesħa ħafna iktar. U żgur ikun hemm l-air condition. Eżatt, u dik kif qegħdin ngħidu jekk għall-mod tal-kelma inti tixxi normali edha mod. Jekk inti ħad tixxi serja, bħal speċi ġottejat ħajkemm terġa' aktar kesħa. All right. Żgur. Allura Eżatt, importanti Dik naħsbu tkun standard mela komma Eżatt, twila ta' eżatt. taħt u kotin ta' fuq. Ġifieri ma jixux flisi Le, għal ġol flisi, isptar le. għax ħajtwieled Le, le, f'jannar. le, għandek Tajjeb. bżonn flisi. U l-kut, u mbagħad naf li kollu bżonn ikun Eżatt. kutra tagħmel effett. Iva, inti l-aħjar dejjem għandek bżonn is-cellular blanket, dik il-kutra l-imtaqba. Tat-toqob. Eżatt, dik li ħażżomm it-temperatura tal-ġisem. Però mbagħad, jekk inbilli tieħu waħda miegħek flisi, tidiet tista' tgħid tara, ġej bżonna ma ġej bżonna. Dik ma U ma tuħu spazju u mhix tqila. eżatt, u kif qegħdin ngħidu il-baby kesaħ għandek biex tagħti, mhux ħanatti bħal speċi bikuża tal-isptar jew btiegħi. Mhux hekk L-ewwel eżatt. ħatkun tqila Eżatt. għall-baby. Allura tgħid tara jiena l-moħħi misri li għandu kutra żejda miegħi u Eżatt, u li tkun imlaħal ħadd Eżatt, il-prodotti tal-baby. tal-babies, eżatt. U jisu xi kemm tittieħu bħala baby grows, naf li huma ħafna drabi jgħidulek erba'. Jiena jisu mill-esperjenza tiegħi ta' hom bħal erba' u ftit. Tgħid li għala. Jekk il-baby tella, jekk il-baby għamel toilet, inti ħaċċappas. Kieku jiena nixħet tnej oħra żejda ma jiġri xejn. Flok hemm mura l-erba' mura l-sitta. U kważi anke jekk ikollok xi ftit ekstra. jiena- Jista' jġibhom ir-raġel. Eżatt, jiena Ġa ma biċċa tafx kemm kbir, ħatkun eżatt, ħaddum hekk dejjem hekk ngħidilhom ħalli basket id-dar jew tnejn. Tagħmel settijiet l-istess, ħatamel baby grow inti, ħatamel il-vest, ħatamel il-mittens u ħatamel il-ħed pal-kalzetti. Tagħmilhom ġo basket, fil-għodu r-raġel ħajmu lej id-dar. Inti mbilli tgħidlu smara għal-mod tal-kelma iftaħ dik il-gwardarobba, hemm dak il-basket ġibu lej miegħek. Eżatt, ħalli dejjem ikollok. Eżatt, u bħal speċi inti moħħok mistrieħ. Li għandek xi ħaġa oħra, Eżatt. eżattament. Mela, u tights. Tajt jew getti. Isa Il-betti huma dawk li jisom long johns bis-saqajn. Eżatt. Dak jisom bħal speċi nassaċċaw b'dem iktar għax-xitwa. Għax il-peres jisom is-saqajn iktar li jiksħu. Alright. Allura tagħmel tlibes xinħat libes inti il-vest, il-baby grow, tlibes il-kalzetti u lilhom fuq il-kalzetti biex inti Alright. dejjem issaħħan iktar. Alright. Baby suppost dejjem għandu lejjer iktar minna. All right. Jiġifieri dan il-getti u t-tights anka waqt li jkun l-isptar fix-xitwa jew ġewwa. Kemm l-isptar u kemm id-dar l-aħjar ħaġa di. All right, Għax okay. iżommu u nqas gas, anka dik ħabba tal-gas, għax inti kemm ħassaħħan iktar ħajżommu sħun il-baby. U żgur. Tajjeb. Mela, qed nara il-microwave sterilizing bags. Iva, dik għandek bżonnhom miegħek għall-isptar inti biex tisterilizza l-affarijiet. F'każ ikun nasib ħajħu l-botil, Eżatt, il-gazaza. gazaza, dik jisek għandek l-affarijiet, inti ħasbeċ ma tagħmel xejn ħażin. L-ewwel għandek bżonnhom bil-forsi toħodhom. U ma tagħmel xejn bħasbeċ, għasek iżomm għad-dar. Inti jekk ma tużaħħix għad-dar, tgħid li isma' jien m'għandix microwave fid-dar, jekk tkun sejra weekend break, jew sejra x'imkien Jew ġenituri u safar. Dejjem ħatoħodha miegħek u xorta Ikunu komdi, għax huma compact Eżatt, isibhom fil-basket, eżatt. Mela, xi affarijiet oħra naħseb biex jinħasel il-baby kollok bżonn u Eżatt, xejn. għandek bżonn it-travel size għal-bidu, xejn tara l-prodott li ħadd inti. Jaqbilx mal-baby. Eżatt, għax hekk ma jaqbilx mal-baby, tellajtlu xi rax. Inti taf li dal-prodott qed tella-rax. Allura ħan nipprova prodott ieħor ħan nara. Tiskopri l-affarijiet tal-baby da bħal botics. Bħal botics, ġifieri Eżatt, fil-bidu, iktar eżatt. minn nixtru kbar biex ngħidu jkollna. Eżatt. Aħjar immorru għażżar. Għazzar, inti ħalli l-baby tara x'jaqbel ma jaqbilx miegħu. Tamen sens, tamen ħafna sens. Istess bħal botics kif spjegat Eżatt, il-naxerin iktar eżatt, kmieni, aħjar eżatt, tuħtu brands eżatt. differenti milli dana. Issa, hawnhekk qed nara fil-bidu ma jużawx wipes u xek l-isptar. Jew Huma jkunu għandhom- partikolari. Għandhom bżonn pakket wipes magħhom l-isptar. Però
Ifhem, naħseb daqs kemm dejjem il-cotton squares u l-ilma. Anka fix ikun naqra sħun, Eżatt, il-wipes ikunu kesħin, kisħin. eżatt. Eżda bidaw il-wipes imxalbin bl-ilma li ma jkunx Eżatt, fihom fujħa eżatt, u hekk eżatt. li normalment ikunu rakkomandati, ikunu kisħin ħafna ġi Diki, jħassra diki. vera. Xorta għandek bżonnhom però l-isptar. All right, okay. Mela x'għandna iżjed. Insect nets, Dawk jisek affarijiet li jkollok kważi ma 3-in-1. ma trienu għana, Eżatt, ovvjament eżatt. fis-sajf ħatuża l-insect net u fix-xitwa ħatuża l-plastik. Eżatt. L-iktar ħanamel enfasi wkoll fuq iż-żejt għax il-biċċa l-kbira. Meta fuq iż-żejt jgħidulna x'għandek bżonnu żejt. Iva, ħankun ħanajdlek jiena. Issa żejt dak hemm nagħtu każ peress il-baby jkun disa xhur ġol ġuf. Il-ġisem vera jkun xott. Allura inti dan kemm ħatamel qasira mal-ilma biex inti dak il-moisturizer tal-ġisem. Alright, iġbir il-baby jol mux intuża biex tidlek il-baby. Għax ovvjament hemmhekk kumbat jaff jiġi jiżloq ħafna l-baby. Inti għandek il-lotion hemmhekk. Mela dak ħatuża l-body lotion. Il-baby jol ħatuża biex titfa' ftit taqtim mal-ilma x'inti ġi biex tbiddel in-nepja u biex biex timsu wessaġġ. Għax l-ispajti tuħom jak ukoll xi top sentejl, dak il-banju żgħar. Eżatt, it-top pentejl, eżatt, biex inti ħajimsħuh ġo fih, għax il-biċċa jgħidulna daħ il-baby kif ħanaħsuh ġo fih, il-baby ma jinħassibx għal-bidu, qabel ta' żokra ma jinħassibx. U dak għala jkollu tnejn. Biex inti tagħmel sapun wieħed bil-maċar. Għalrejt, ġifieri idealment ikun bit-tnejn u mu jekk għandek wieħed żgħir wieħed xorta idealment wieħed bit-tnejn. Ħalli inti tlaħlaħ is-sapun. Ovvjament is-sapun ma. Eżatt, għax inkarek tixħad is-sapun inti da m'għandux jitlaħlaħ. U żgur, ovvjament Toqgħod tista' jirrita tbattal. l-ġilda. Il-baby jilħaq jiksa ħallu terġa'. Tajjeb ħafna. Mela, ma nafx jekk għandni xi affarijiet oħra l-Muslim Squares. Lejbi tisek mill-biċċa kbira normali, mbagħad anke nagħtu kasaw min jgħidlek ara għax sponza, għax face cloths. Tażel dak li tkun komdanti. Okay. Għax hawn min jgħidlek jiena anke jien personali naħasel bl-ispanċ, anke jien personali naħasel bil-face cloths. Dak imbagħad bħal speċi għamel inti, ma li dejjem ideali jiena sponza toġobni għal-baby, però face cloths toġobni wkoll għal xiex nagħtu każ tlaħlaħ ix-xahar. L-isponza dejjem ħajbqa' aktar rawa. Il-face cloth hija ħatlaħlaħ iktar. Iktar jekk ħaġġib lil maċar biex Għax titlaħlaħ iktar ma rajm is-sapun. Ġifieri hemm min iħobbek u min iħobbek. Alright, ġewwa kważi qed nieħu gost pereżempju nitkellem miegħek kemm importanti li jiġu hawn. Illa li ġew kunu ċertu affarijiet li inti tista' tgħidilhom, tispjegahom x'inhi differenza bejn it-tnejn li huma. Awtomatikament kieku jgħidu hija mhux baby sponge, imma ġibtni fiha li pereżempju jkollha ħafna rawa li ovvjament eħed iddum ħafna iktar tlaħlaħ biex tneħħilha r-rawa kollu. Inti mhux ħataħseb nagħtu każ aħna mhux ħanaħsu xagħarna bl-isponza. Mhux hekk. Għaż bil-face cloth imma inti titqis din rasa tarbija. Tittoqgħod seba' meta jnejsa kemm tlaħlaħa u kollox. Żgur. U anke pereżempju bħala xugamani, qed nara xugamani hawnhekk. Tista' tieħu jew bil-ħud. Eżatt, U normali, n-normali. però l-ħud it-tawel li huma tajjeb li inti tarbija x'ħattu ġo fih u kisvirtu. Issa beda l-ksir. Brasu b'kollox. Mela. Ġifieri Eżatt, jiena ideali ngħid għalija l-ħud it-tawel. Ma mbagħad bħal speċi hawn min jgħidlek li ma rridx irid normali. Ma dat bħal speċi laża tal-bniedem. Jina normali u kol konseptom tajbin biex inġi biex nbiddillu poġġi changer, eżatt, għax fuq changer peress li tkun kies ħanti darbija mhux ħatwaħ. U żgur għax il-plastiku kun kiesa. Eżatt, allura tagħmilha bħal speċi x-xuguman u x'ħod it-tawel u mbagħad bħal speċi tella miegħek. Żgur ħalli mbagħad bil-ħed it-tawel it-tella miegħek. Eżattament. Issa bħala neppies u hekk kemm ikollhom bżonn, kemm tirrekomandaw normalment? Għax huma qishom ikollhom bżonn pakkett u tnejn. Jisu għal-bidu, nejdu l-għom hudu żewġ pakketti, kollok moħħok mistriħin. Mux hekk, eżatt. Għal-bidu l-baby għamil ħafna toilet. U żgur. U għanka nantu kas jgħidu l fuq xiex brands ħammu, nejdu l-għom isma l-brands l-istess. Ara dil-brand, jekk dil-brand tella ċirax, għaqla fuq brand oħra ħatara. U mux mill-ewel, għazbeċi, tgħidli wara jumejn baqa l-istess rax, tgħid med il-brand u koll, le, inti tittati naqazmin. Jina li zjed ħaġa li kont infittex fil-nepi, zil-lajn. Biex jimmarka l Tal-pipi, għax kienet tejni li nejt orret mela l-baby qed jixrob, speċjalment l-ewwel baby ma tkun forsi ma jkollokx daqshekk know-how esperjenza kif timtela n-nepi. U dik kienet xi ħaġa li vera tgħin u naħseb isibu għawit lil mothers li meta jiġu biex jażlu l-brand, ovvjament dan kif qed inti jiddependi għax jaf taqbel miegħu nepi li ma jkunx fiha għalkemm il-ġurnata ħafna brands qed jagħmluha. U bat meta niġu għal-mader,
Xi kollha bżonn il-madera li għam. Il-mader jisu l-essenzjali tagħha li għandha bżonni dejjem bħal speċi ħajkollha bżonn il-pizz. Il-nursing bra importanti li anka tibda tilbishom ftit minn qabel. Biex tidromu. Eżatt, il-nipple cream speċjalment. Għax il-bress bħal speċi il-nipple ħad inqasam. Ikollok bħal il-disposable panties nitku fl-istess ħin xiniġa xejdu li tax panties huma, ngħidhom l-iktar sexy lingerie. Tax-xibka tnajdu. Tax-xibka. Imma komdi, u dawk huma bħal speċi l-essenzi. Intajdek ma nistax nieħu minn tiegħek, kieku jgħidulek bħal speċi ġib minn tiegħi l-isptar. Mhux tax-xibka. U mhux hekk eżatt għax dak titilbes għal wara. Affarijiet l-istess il-mader biex ħad inħassel. Tittoqgħod seba' mitajni. Anka għal-bidu kieku l-affarijiet tagħha tal-mader u tal-partner jew ir-raġel taħsilhom l-affarijiet tal-baby għala. Anke inti x'interfa' it-tarbija. Eżatt, il-biġri il-pijama r-rob. Anka kważi l-flokkijiet tar-raġel. Eżatt, Li tkun ħatuhom miegħek għax ovvjament ir-raġel ħajżommhom ukoll. Eżatt. Jew il-partner. Jien anke annimal ngħidilhom. Nagħtu każ ikollok annimal id-dar ukoll ngħidhom aqbdu qlejba, ħallu għall-kelb jew għall-qattusa u xommu l-rieħa tat-tarbija, ħalli sakemm tiġi fid-dar ħadd tidra r-rieħa tagħha. L-aħwa, all right, okay. Issa di per eżempju, kif semmej di tal-ħwejjeġ? Jekk eżempju jiġi, ovvjament, per eżempju, issa l-lum il-ġurnata jistaw jerġgħu morru jaraw n-nanniet l-isptar. Tajjeb, naħseb tajjeb li taħseb għal ftit qlejbiet Eżatt. li jistaw jitfawwa mhux hekk, għax ovvjament in-nanna mhux ħatkun ħaslitu ħaslet tal-baby. Eżatt, imma l-lum il-ġurnata lejbit kbar, iktar komdi bħal speċi ħatati iktar. Tixħita fuqek inti xi ħażhom inti t-tarbija, mhux ħadd misma' l-ħwejjeġ tiegħek imbagħad bħallum terġa' l-ħwejjeġ tagħna ħoxni. Għandek is-suf. Mela għandek is-suf, il-materjal ikun aktar. Eżatt, tittoqgħod seba' tajnejk. Ġili jkun hawn forsi nuża fabric softeners minn daw tar-riħa qawwija li ovvjament ma' tarbija ma tgħinx. Ġifieri Muslim cloths iktar ma jkollok kważi ma jieħdu spazju anyway. Le, u fem jiena qatt ma terf daw. Di ħaġa li tal-babies ċertu ħwejjeġ inti mista jkollok dol-lovju, x'in ħataħsel mhux bħal speċi ħaltana, din naqalowd li ħajkollok tittoqgħod x'taħsel ma taħsibx ukoll. Ekku. Issa meta niġu pereżempju għax ikun hawn ħafna min jgħidlek. Tixtrix ta' newborn għax ma la jikbru minnhom, imma ovvjament xi naqra trid, speċjalment fix-xitwa. Jekk ħajkunu kbar ikun jidher il-baby jisu il-cotton ma jkunx miegħu, ma jkunx komdu, ma bħal meta jkollna aħna flok kbir, ħanħossu iktar bart milli meta jkun tajt magħna. Isu kemm għandhom jaħsbu orrejt għax vera ma tixxix ħafna, ma ovvjament għall-bidu trid. Kemm tirrekomandaw bħala startup li jkollok pereżempju newborn u forsi 0 to 3 baby grows? Għax ħajlek. Ovvjament da jiddependi s-sajs tat-tarbija, ġifieri, ma kemm ikollok idea ngħid ara mela minn tal-inqas irid ikolli ħam. 6. Eżatt, imqatt tgħid tara għandi inti għalek għallis tara ngħid ħaneħu 6. Ngħid ħaneħu 4 jew anke 3 u 3. Ngħid għandi 3 newborn u 3 0 to 3. Inti tarbija għax inti twiet ma tkunx taf daqs ix ħatkun. Diki. X'inti twieled imbagħad it-tarbija tajt tariwa, istri għal newborn iktar aħjar. Il-0 to 3 iktar aħjar. Mbagħad kemm inni ngħidlek it-tfal jikbru ġifieri 0 to 3. Ħadd gawdihom naqra iktar, x'ma tix tiffolla f'ta' newborn tgħid ikollok forsi għall-ewwel ġimgħa. Mbagħad jekk taqla 3 to 6 terġa' aħjar, għax imbagħad x'in jiġu ishom sa ċertu età inti x'in joħorġu minnhom ma jkollokx itlibishom. Meta qed insemmu l-baby grows, forsi tinstema' xi ħaġa tgħid il-aħwa ħanqod nidħol fil-baby grow, ma kif importanti, kif l-aħjar li tkun il-baby grow biex tkun faċli għal-mother li tbiddil il-baby u fl-istess ħun it-tarbija tkun komda waqt li l-om tbiddilha ovvjament. Eżatt, l-aħjar li jkunu bil-butun quddiem. Okay. Bħala baby grows l-ewwel net ankanti biex taqfel biex tidħol iktar it-tarbija tlibisaħ iktar ħadd libes komdu, anke l-vest. Daw il-vest li bħal speċi hawnhekk qegħdin naq miftuħin inti ħadd tkun tista' tlibishom mis-saqaj. Għal-bidu r-ras biex kemm jista' jkun ma toqgħodx iċċaqlaq U żgur, speċjalment għal-bidu jkun Eżatt, bħal speċi li inti ħadd tilbes mis-saqajn, mhux ħadd tilbes mill-irjuż biex inti l-ras ma ċaqlaqix tat-tarbija. Ora ġifieri l-punt li dawn ikunu biex dan jgħid biex nuru ħalli dan. Dan anke meta ħadbidlu ġdid għax jiena kont inniżżaħulhom minn spallejhom orrajt, imma mbagħad niġi biex il-libbes dejjem libbist mir-ras. Ġifieri daw qegħdin appostek biex anke xi libbes. Ħalli l-baby ma toqgħodx kull darba ċaqlaq ila rasha. Isek inti ħadd tiftaħ taħt biss dejjem xi ħadd biddel nepi. All right, okay. Inti ma sakemm ħataħslu l-baby kemm ħatiftħu ħaddaħlu mis-saqaj ma jitla.
Alright. Mbagħad ovvjament il-baby girl sa Eżatt, fuq ħajkunu jingħalqu minn Għax quddiem. inti għambat kemm il-baby grow ħatiftaħa sewwa, ħatpoġġi it-tarbija ġo fija fuq il-baby grow. Eżatt. Eżatt, kemm ħatilbes is-saqajn li dej u ħataqfel bil. Mbagħad ħataqfel. Eżatt. U hawn minnhom biż-żieb. Iva. Tirrekomandhom għal newborn, pereżempju jiena kont nibża x'anka sakemm attella u jiena f'in taqbad bluża. Huma safe. Imma Alright. fl-istess ħin meta jduru. Xin tibda ddur it-tarbija, skont fejn ħatafas. Alright, Dak bħal okay. ċertu affarijiet nagħtu kas ħudd. Meta jkollhom ċertu ħudd li ħwejjeġ. Jekk it-tarbija da toqgħod Żgur, speċjalment newborns, suppost Eżatt. rashom il-fuq. Eżatt. Il-ħud ħatkun fuq wara u Eżatt. ħaddejjaqhom. Huma mhux ħajkunu komdi, huma mista jgħidulek minix komdu. Dik waħda. U ħafna jsaqsu għal din. Il-pillow li mħadda. Il-pillow bħal speċi jekk għalma tal-kelma l-pediatrician jgħidilhom li għandhom bżonn il-pillow illum il-ġurnata għandna pillow sapposta jkunu bit-toqba fin-nofs kemm inti ir-ras tal-baby ħatoqgħod hemm. Għax ir-ras tal-baby peress li ħalhom wiċċhom il fuq qed tiġi ħafna ċatta. Okay. Minn wara. Imma sakemm ma jkunx għalek il-pediatrician. M'għandek bżonn. M'għandek bżonna. Tajjeb ħafna konna fuq l-awm tal-om naħseb ifhem messaġġ disposable Eżatt. panties in nursing bras u U mbagħad l-pezz il-ħwejjeġ eżatt. li jkollok mid-dar. Li inti mitwax bħal speċi biex kont tanħasser inti affarijiet biex ħatanħasser il-mader. U għaw xi affarijiet li pereżempju ikunu ħassibha mod li l-mader jekk pereżempju jkollha l-punti naf xi ma nafx hekk hawn Iva, xi bottles. Iva, hekk issa bħalissa għaw Brent u għaw bħal speċi bottle biex kun tista' taħsel tixħet l-affarijiet ġo fih biex kun tista' tbaħbaħ għaw anka krim qabel il-bert bħala żejt iddelku mal-parti tal-mader ħajjejn u wara hemm ieħor għall-uġieħ. Il-laħwa, alright. Eżatt, Ġifieri hawn żjud biex tibgħet applikom minn qabel. Ħalli l-erja tkun iktar moist u tkun inqas prone li tinqasam Eżatt. jew ovvjament Eżatt. u baddan Eżatt. dejjem tippreveni u Eżatt, mbagħad eħe dik. tkun kaxxa magħluqa. Ma nafx hekk hemm xi ħaġa oħra li tixtieq issemmi rigward il-hospital list ovvjament. Hawnhekk meta jiġu dejjem ħajkollhom il- Le aħna dejjem nigwidawhom ġifieri ta' bħal speċi ma jkollhomx. Imma huma dik bħal speċi sabiħ tagħha li aħna jgħidulhom aħna nagħmluh fil-imkien ħalli intkom tkunu tafu x'qed isir ġieli ssib nagħtu każ inkun vera tal-bidu għal xiex tintuża. Bħal speċi torriħ għal xiex tintuża tgħidlu hekk vera inti tieħu pjaċir miegħu ma dak li jkun tgħid tara l-istrina kemm ħadd pjaċir. Jien pereżempju qed nieħu gost għax issa jiena di għandi xi tfal imma qatt ma tellajthomlhom minn isfel. Ġifieri kieku jiena tiegħi ġie fil-COVID allura kont spiċċajt kollox sajt online. Eżatt. Imma il-fatti dik biss jiddispjaċini li missejt di l-esperjenza li tiġi għax hija esperjenza sabiħa llum il-ħajja saret maġra. Ħalejlek U xi tixxi kultant affarijiet nintilfu. online, vera tixxi affarijiet online, però x'inhi tgħidi x'ħatejt. Il-gosti tiegħek mhux il-gosti tiegħi, il-gosti tiegħi mhux il-gosti Dik tiegħek. waħda. U l-affarijiet tħossom bidejk. Eżatt, u tara. U tisma' pariri. Eżatt, dik deħe. Sa nies li diġà għaddew minnha. Eżatt, jekk tkun it-tieni baby tal-baby mhux ħoqgħod tħabber rasek għax Ewwija. tgħid Eżatt, imma tal-ewwel baby. L-ewwel baby jġib ħafna ansjetà miegħu għallhom fis-sens. Tant aħna l-ommijiet nkunu rridu nkunu l-aħjar version. U anka l-fathers. Mela jħanidu l-ġenituri, għandek Eżatt. raġun. Tant il-ġenituri jkunu jixtuqu jagħmlu l-aħjar għat-tarbija tagħhom li awtomatikament ikun hemm taħkmek dik il-biża'. Ovvjament motherhood ma tiġix manual, ġifieri nibdew nitgħallmu as we go along. Allura ħedda tgħid imma di nagħmilha tajba, allura l-fatt li titkellem tkun taf għal xi ħadd intuża tgħin ħafna vera. U llum illum affarijiet inbidlu ħafna miż-żmien. Allura inti sabiħ li tisma' u tgħid tara iva dan l-affarijiet nagħmilhom hekk. U tara. Dik naħseb l-esperjenza ta' dak li jkun jiena toġobni ħafna hekk. Nina dik xi ħaġa li nemmen fiha li iskemm nitgħallmu minn xulxin. Eżatt. Xi kultant tkun parir żgħir. Vera. Li ngħid il-aħwa kemm sibtawt li dik vera. Per eżempju, jiena niftakar meta ħadd il-basket tar-raġel għall-isptar, xi ħadd kien qal li hu basket. Kont sibtu hu biex eżempju l-baby tella fuqu. Mela. U kellu flokk ieħor. Eżatt. Ma kienx mal-hospital list li tiġi provduta Issa jagħmluha hawn. Mhux komda vera, kif qed tgħid inti. Jiena nagħtu każ seba' xhur ilu t-tifel kellu tarbija sal-kutra ħadu ma tagħhom bħal speċi magħhom. L-istess bħal speċi kienet komda hu. Mela x'hekk jiġi bert twil ħajjiksaħ. Inti daqskemm bħal speċi ħalqet bat il-mara ir-raġel. Il-moħħ xort ħajtkisser. Mhux hekk. Il-ħsibijiet xort ħajkun. Mhux hekk hekk hu.
Ekku. Ġifieri, Ġifieri, sabiħ li t-tnejn jipparteċipaw. ma nafx jekk hemm xi ħaġa oħra, forsi li tixtieq tagħti parir il min ħajgħaddi minn dan il-proċess tal-hospital bag. Jiena bħal speċi aħna hawnhekk dejjem welcome, naħdu pjaċir ma dak li jkun li bħal speċi ngħinuhom. Ħafna jena naħseb illi semmejna ħafna mill-affarijiet forsi ta' mistoqsijiet li jew ħanejdu hekk biżgħat li l-omm ikollha llum il-ġurnata hawn ħafna min jista' Eżatt, jgħinu jgħinhom, wkoll. eżatt. So importanti li mek ikollhom xi mistoqsijiet dejjem isaqsu ħalli. Eżatt, aħna ngħidulhom jekk mhux hawnhekk, anke jridu jċemplu, jgħidulna b'sax. They're Tajjeb welcome. ħafna. Grazzi ħafna Thank tal-ħin you. tagħkom u tal-li qsamtu magħna din Thank you. l-informazzjoni. Thank you.